that programs encourage survivors to be active participants in their journey of recovery. Konferenza li trattat is-suġġett ta' traffikar uman, id-direttur tal-Aġenzija Appoġġ Graziella Castello qalet li l-għana ħari tal-istess aġenzija huwa li tgħin lill-vittmi jintegraw lura fis-soċjetà. Mohan News hija spjegat li l-vittmi jingħataw għajnuna holistika. L-Aġenzija Appoġġ biex jinqalgħu mis-sitwazzjoni prekarja li jkunu sabu lilhom infushom fiha. Niftakar każ partikolari kellna ġuvni ta' 18-il sena illi kien ġie traffikat darbtejn sakemm wasal Malta. Ovvjament bil-għajnuna tas social workers u l-professjonisti għenna lil din il-persuna u anki għamel kors daħal l-emkast u anki igradwa u llum ovvjament qed jgħix ħajja indipendenti. Dan l-istazzjon tkellem ma' Svetlana Butiġiċ, manager fiħdan l-Aġenzija Appoġġ li spjegat kif il-vittmi ta' traffikar uman ħafna drabi jkunu qed jesperjenzaw sitwazzjoni ta' faqar jew inkella ikollhom raba dipendenti fuqhom. Persuni mill-Asja, mill-Afrika, mill-Ewropa, mis-South America u anke bħala etajiet kienu jivarjaw ġifieri minn early 20s għal fuq il-ħamsinijiet u kellna kemm irġiel u anke nisa li jagħmlu użu mis-servizz tagħna. Bħala traffikar kien ivarja wkoll kellna każijiet ta' sexual exploitation, każijiet ta' labor exploitation u anke każijiet ta' domestic servitude, ġifieri każijiet kienu varjati ħafna. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti sostna li fil-konfront ta' abbuż għandha titħaddan politika ta' tolleranza zero. Jiġi Malta b'mod regolari. Mbagħad isib illi dak li qalulu fil-pajjiż minn fejn ġie u dak li qed tituħ Malta mhux l-istess. Il-paga ma jħoddix kollox jgħidulu ħannaqsulek tant tal-kera, tant tal-ikel, meta jipprotesta jgħidlu għandi il-permit tiegħek fidi ma ntihulekx u tiġi irregolari. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon u s-Segretarji Parlamentari Rebecca Butiġiċ u Chris Bonnet.